Ħidma ta' kaf u telqa kbira f'Birzebbuġa, kunsill laburista li mhux jagħti każ lin-nies li joqogħdu f'dan ir-raħal. Hekk stqarrew numru ta' residenti u sidien ta' ħwienet li tnejn filgħodu laqgħu f'Birzebbuġa lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Telqa fil-ġonna morna ħdej bandli eżatt mal-iskola li kompletament mitluq, m'hemm xejn, m'hemmx bandli. Żoni oħrajn ġonna pubbliċi, ftuħ pubbliku li jista' jsir ħafna u assolutament ma sar xejn, dimix rajna aħna ma smajna mingħand ir-residenti mingħand il-ħwienet li qed jgħidulna telqa kullum kien. It-toroq li hawnhekk waħda minnhom li mbeda x-xogħol ftit ġimgħat ilu u kompletament intelaq diġà minn barra n-numru ta' toroq oħra li hemm bżonn li jsiru u ma sar assolutament xejn. Diversi sidien ta' ħwienet tkellmu ma' Adrian Delija dwar bosta diffikultajiet. Uħud minnhom saħansitra ikollhom ħsarat li faċilment jistgħu jiġu evitati bi ftit attenzjoni mill-kunsill lokali. Fejn ix-xatt Pretty Bay li diversi sidien ta' ħwienet kellmuna li ilhom jilmentaw li meta jitla l-baħar assolutament jibqa' dieħel anke fil-ħwienet jew meta tagħmel ix-xita u l-gvern ebda tip ta' reazzjoni biex isiru xogħlijiet infrastrutturali li jista' jkun ta' fejda għalihom. Sitwazzjoni oħra f'din il-lokalità li qed tinkwieta lir-residenti hija dik tal-kriminalità li iktar ma jmur iktar qed tiżdied. Nies illi jibżgħu ħallu tfal tagħhom joħorġu, nies illi jibżgħu anke ġewwa djarhom serq illi qed jiżdied huwa bla rażan u allura min-naħa tal-gvern ebda tip ta' reazzjoni u dak kollu li ngħad fl-istqarrijiet u fin-numri ma jirrifletti xejn dak li qed nisimgħu mingħand in-nies anke f'din il-lokalità. Adrian Delija tkellem dwar l-importanza tal-vot fil-25 ta' Mejju li ġej. Ġewwa Birzebbuġa il-gvern assolutament m'għamel xejn telqu għax ma jimpurtax. Aħna nixtiequ li jkun hemm kunsilliera nazzjonalisti f'din il-lokalità li jaħdmu li jagħtu l-kontribut tagħhom illi ttejbu din il-lokalità kif jixirqilha xi opportunitajiet kbar għaw litteralment il-mod kif jista' jiġi żviluppat, l-inizjattivi li jistgħu jittieħdu, il-front, il-promenad u ħafna xogħlijiet oħra li jistgħu jsiru f'din il-lokalità biex ikun jista' jitgawda ħafna iktar kemm ir-residenti kif ukoll id-diversi barranin li jiġu jżuruh. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono kif ukoll il-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa.